Qegħdin fl-eqqel tas-sajf u forsi naħdmu ftit inqas, nistrieħu ftit aktar u r-rutina tal-ħajja ta' kuljum tinbidel xi ftit. Imma Ġesu jibqa' jgħallem. Propju fil-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd Ġesu jgħallimna 3 parabboli żgħar li x'intaqgħadhom flimkien Ġesu jistedinna biex f'kull ħin, fil-ħin tax-xogħol, fil-ħin tal-mistrieħ, f'kull waqt ta' ħajjitna nisru u ngħixu skont ir-rieda tiegħu. Insellmilkom u nistedinkom għal 246 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu ta' San Luqa jippreżentanna 3 parabboli ta' Ġesu, illi kif għedna x'intaqgħadhom flimkien qisu bħal donnu jfakruna fit-tħeġġiġa ta' Ġesu biex f'kull waqt ta' ħajjitna nisru, nitolbu, nistennewh. Forsi tgħiduli mhuwiex żmien l-avvent li jfakkarna ħafna fis-sara u fl-istennija. Ġesu jfakkarna illi kull żmien irid ifakkarna fis-sejħa tagħna nisranija li għandha tingħix skont ir-rieda tiegħu, skont il-kelma tiegħu. Huwa faċli ħafna xi kultant nirrifuġjaw fil-passat, anzi, mhux tant nirrifuġjaw imma neħlu fil-passat tagħna. Huwa faċli ħafna noħolmu bil-futur, forsi ħolma ta' futur aħjar għalina u għall-familji tagħna. Bil-parabboli tiegħu Ġesu jistedinna nżommu saqajna mal-art u naħsbu fil-mument preżenti. Il-mument preżenti huwa l-mument li fih għandna ngħixu il-ħajja nisranija tagħna. Il-mument preżenti huwa dak il-mument prezzjuż fejn aħna msejħin inkunu fidili lejn il-kelma tagħna. Il-mument preżenti huwa l-mument prezzjuż fejn aħna nistgħu ngħixu, naħdmu, inġibu ruħna skont il-qalb ta' Alla. X'għaqal hemm meta niftakru, anzi meta ngħixu il-mument preżenti ta' ħajjitna, x'propju hekk inkunu qed nisru, inkunu qed ngħixu fil-fedeltà, fl-istennija tal-mulej li jista' jiġu jħabbat f'kull ħin irid, f'kwalunkwe ħin li jridu, bil-lejl, binar u f'kwalunkwe ħin li jrid hu. Il-mulej Ġesu jistedinna nisru, ejjew nilqgħu din it-tħeġġiġa. Nisru fil-mument għażiż u preżenti li l-mulej jagħtina bdonn fil-kuljum tal-ħajja tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.